Kien raġel sew żgur. Ja moħħok toqgħod fuq il-mobile f'nofs funeral x'missija sħaq persma ħafna ħadd lilna. Xatli, Kemm kien raġel sew? dal-funeral ta' ġoħu. Raġel sew għallu għatmarat id-dinja, aħdar, kelb. Tajjaċ. Għazla jizmana, Mhux hu tisimak il-familja tiegħu. Għarom mux tibki. Għanda raġun tibki. Missak piet imma meta welditu. Kim waħda u jena jdaħquni n-nies da. Mela da, kulħadd jgħid kontriħ. Kulħadd jgħid kontriħ u jgħid kemmu kelb. Mbagħad wara li jmut kemm kien raġel sew, kemm għal ma nafx. Ħataradak, ħataraħ. Mario. Sirba ti jimilu erba mantu d-rifuar, kienet joffendieħ u issa jibki bid-muffajni. Jien taf x'nixtieq. Illi jint ma jiġrilekx istess, għax jien qed nisuspetta li lilek ħajjgħidu kemm kien demel qabel u kemm kien demel wara mewtu. Kun kontent. Kon kontent. Kun kontent, għax almenu ma jkunux ġakbejni jekk inkun hekk. X'affarijiet daw. Ara Leonard, kemm kien ilu ma jiġi. Mhux hekk, issa jibdew jinqalgħu nies illi ilek ma tarhom ma nafx kemm xaw. Mhux jiġu jgħidu xaw. Jo hekk jew jkunu ċerti li miet. Le, anka. Għanajlek. Is-santa. Ir-ritratt li jażlu għal fuq għax jagħmlu. Jaqbdu l-ritratt li għandek u jitfawlek hemmhekk biex in-nies jibqgħu jiftakruh bl-ritratt li għandek. U inti taħseb li l-familja li tiegħek ħajgħażlulek l-ritratt? Jażlulek l-aħjar wieħed fl-opinjoni tagħhom, issa ma taqbilx ma taqbilx. L-opinjoni tagħhom mhijiex tiegħi. Għalhekk jiena kollox qed illesti, ħalli jkolli ritratt sura ta' nies għax jekk ma tkunx miet bil-ħaġa li qatlitek, immut meta nara dak ir-ritratt, mamma mija. Ara, Richard, Morelli biex niltaqgħu jien u xi funeral dejjem irid ikun. Temnu għadi? Tistenna li muċċat biex tintaqa' miegħu. U le, ara kollu spiċċa ta' u taf x'ngħid jiena. Taf x'inhu war milli tmur funeral ta' xi ħadd li m'għandekx demm miegħu? Li tmur għal tieġ. Għax barra kollox ikollok tagħmilha ta' u t-teħregal ukoll.